Id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi sostna li hu qatt ma ltaqa' ma' individwi jew avukat li kienu qed jirrappreżentaw il-kumpanija involuta fil-kwistjoni tal-proprjetà ta' Triq Spinola f'San Ġiljan. Jason Azzopardi żied jgħid ma kellix pressjoni dwar dan il-każ. Meta xehed fuq il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi, Jason Azzopardi sostna li sar ħafna diskors b'ċertu intenzjonijiet ħżiena minn uħud mill-membri ta' dan il-Kumitat. Jason Azzopardi qal li ngħatat l-impressjoni bil-qerq li din kienet xi laqgħa msejħa apposta għal dan il-każ biss. Jason Azzopardi sostna li l-fatti huma li minn meta nħatar segretarju parlamentari f'Marzu 2008 sa Jannar 2013 u kien iżomm laqgħat fil-ġimgħa fil-Ministeru mal-uffiċjali għolja tal-Government Property Division. Il-laqgħa li għaliha saret referenza kienet waħda minn dawn il-laqgħat u l-item imsemmi kien wieħed biss minn ħafna items oħra, kif kien jiġri kważi f'kull laqgħa tal-ġimgħa. Jason Azzopardi sostna li hu ma kienx infurmat bid-dettalji tal-każ li b'riżultat tal-ftehim bejn il-Knisja u l-Istat Malti tal-1992 l-introjtu għall-Gvern mill-bejgħ ta' din il-proprjetà kien se jkun €35 għalkemm issa rriżulta li kien aktar. Bil-kumplament tal-prezz €525,000 imur għal fondazzjoni tal-iskejjel tal-Knisja. Jason Azzopardi rrimarka minn meta l-hawn politiku jsir responsabbli u ħati u insulentat għal dak li ma kienx jaf għax ma qalulux. Jason Azzopardi żied jgħid li kien diżonest min fl-aħħar ġimgħat wellet il-gidba u ta' spin qarrieqi li l-prezz tal-art kien ta' €35 biss, meta fil-fatt kien ta' €525,000. Paul Mifsud, is-CEO tal-Awtorità tad-Djar, qal li b'kollox il-ħlas għall-proprjetà kien ta' aktar minn €600,000 u mhux €35.